surreali, maqtuħ mir-realtà, isteriku u mimli attakki. Dan kien id-diskors tal-Prim Ministru Joseph Muscat wara l-preżentazzjoni tal-budget, diskors għal kollox distakkat sansitra mill-budget innifsu. B'Joseph Muscat jispiċċa jkollu jammetti dak li qaltlu l-oppożizzjoni. Kellu raġun, dan budget riċiklat. Jammetti wkoll li minkejja li l-gvern ma jitlifx ċans biex jiftaħar bis-surplus, dan is-surplus ma jinħassx minn kulħadd. Jista' jkun hemm min jgħidlek imma s-surplus ma tħossux. Riċiklat ukoll fis-saħħa u l-edukazzjoni għax reġa' għal darba oħra nesa, anzi injora għal kollox dawn iż-żewġ oqsma kruċjali. B'Joseph Muscat jażel li jibqa' jiftaħar b'investiment li għadu lanqas biss beda. Stewart s'issa investew 48 miljun euro, Sur President. U preċiżament waqt li Joseph Muscat kien qed jgħid dan il-kliem, is-Segretarju Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija kien qed jgħid hekk dwar Stewart Healthcare. Jekk il-gvern mhux se jtina iżjed flus, aħna se nitilqu. Jekk intom tħarsu lejn il-budget u tħarsu b'ċertu reqqa, se taraw li l-flus li se jingħataw l-steward is-sena d-dieħla se jiżdiedu b'10 miljuni. U se jiżdiedu b'10 miljuni oħra is-sena ta' wara. Sa dan it-tant dwar l-immigranti Muscat prova ma jinten maħat u saħansitra qaleb jitkellem bl-Ingliż biex jgħaddi messaġġ lil barranin. I assure you that the majority of Maltese and the ethos of us Maltese is that of a welcoming country. Some of us might be way too angry at times. Iżda meta d-deputati fakruh fil-weda tiegħu tal-pushbacks, il-Prim Ministru infex f'attakk isteriku. Etta u nerġa' ngħidha, intom issa jiskom qegħdin terġgħu lura illi dak li għamu ta' qabilkom dak illi tkellem il-kap tal-Oppożizzjoni l-bieraħ, dak li tkellem il-kap tal-Oppożizzjoni l-bieraħ. Fil-Parlament Joseph Muscat prova jiġbor ġieħu mal-barranin. L-istess Joseph Muscat li kien iġġustifika li l-barranin jaħdmu Malta għax ma jridx li l-Maltin jiġbru l-iskart. Kellu raġun, dan budget riċiklat. Riċiklati numru kbir ta' proposti, wediet li ilna nisimgħu sena wara sena, bħal pereżempju n-numru tal-units tal-housing soċjali li iktar qishom in-numri tat-tombla. Din is-sena in-numru rebbieħ u 1700. L-ikbar proġett ta' housing li qatt sar minn meta kien hemm gvern laburista l-hawn 1700 unit. Imma sa issa f'7 snin gvern laburista għadu ma tlestix unit wieħed. Riċiklata wkoll il-weda li Malta se tkun l-ewwel pajjiż Ewropew li taqleb għal karozzi tal-elettriku, imma donnu issa Joseph Muscat qed jerġa' jibdielu. Għandek it-tieni mistoqsija li hija il-gvernijiet kollha fl-Ewropa u li minnu jiddependu fuq taxxi fuq il-petrol u d-diesel. Dak li għandu x'jaqsam bħala dħul. Numerużi l-wediet li kienu riċiklati, imma numerużi aktar l-attakki tal-Prim Ministru fuq oppożizzjoni li kritikat in-nuqqas ta' viżjoni tiegħu. Prim Ministru li jidher li issa qed jinqata' għal kollox mir-realtà tal-ħaddiem Malti.